Fit-tmiem din il-ġimgħa kważi 50,000 anzjan se jingħataw ħlas ta' benefiċċji li bejniethom jammontaw għal aktar minn 19 miljun euro. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon li qal mill-2012 lil hawn tħallsu 142 miljun euro f'benefiċċji lill-anzjani. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru Mark Musu spjega li l-ewwel ħlas huwa dak ta' bonus lil persuni li ma jkwalifikawx għal pensjoni kontributorja blotja din is-sena titla' għal 50 euro aktar mis-sena li għaddiet għal kull persuna. Se jingħataw 450 euro għal dawk li ħallsu kontribuzzjonijiet bejn sena u 4 snin, waqt li dawk li ħallsu bejn 5 u 9 snin se jingħataw 550 euro. Is-Segretarju Permanenti Mark Musu qal li din hija l-ħames żieda f'dan il-bonus kemm ilu jingħata mill-2015. Ġie spjegat li b'kollox se jirċievu din l-għotja kważi 12,300 persuna. Il-maġġoranza l-kbira ta' dawk li se jieħdu dan il-bonus huma nisa, kważi 94%. It-tieni ħlas huwa dak imsejjaħ għotja għal ċittadini anzjani. Dan il-ħlas jingħata lil dawk l-anzjani li għandhom 75 sena jew aktar u li għadhom attivi fis-soċjetà u anke dawk l-anzjani li ħallsu minn butom biex jgħixu. Hawnhekk ġie spjegat li dawk l-anzjani li għandhom bejn 75 u 79 sena se jirċievu 300 euro fis-sena, waqt li dawk li għandhom 80 sena jew aktar se jitħallsu 400 euro fis-sena. Is-Segretarju Permanenti Mark Musu spjega wkoll li dawk l-anzjani li se jagħlqu il-75 sena din is-sena se jingħataw il-ħlas prorata u mis-sena d-dieħla jieħdu l-għotja b'mod sħiħ. Il-pagamenti fit-tmiem il-ġimgħa se jsiru lil aktar minn 37,200 persuna li l-maġġoranza tagħhom huma nisa. Mill-2015 sa issa mill-kontribuzzjoni ta' ħlas ta' bonus lill-anzjani tħallsu kważi 33 miljun euro, waqt li mill-2012 s'issa mill-benefiċċju ta' ħlas ta' għotja għal ċittadini anzjani ingħataw aktar minn 109 miljun euro. Meta wieħed iħares ukoll lejn dawn l-aħħar snin dak li hija l-għotja tal-anzjani dawk li huma fuq minn 75 sena mill-2012 law. Issa l-ispiża telat għal 110 miljun euro kważi, fil-waqt li dik li huwa l-bonus tal-kontribuzzjonijiet mill-2015 law meta beda jingħata, l-ispiża totali ħatkun telat għal kważi 33 miljun euro. Ġifieri b'kollox allura iktar minn 142 miljun euro. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li dawn il-ħlasijiet huma xhieda ta' kemm dan il-Gvern għandu għal qalbu lill-anzjani. Il-Ministru Michael Falzon fakkar li Gvern Laburista żied il-pensjonijiet għal 7 darbiet sena wara oħra. Il-Ministru Michael Falzon innota li minkejja l-isfidi li dan il-Gvern qiegħed isib qudiemu xorta waħda żamm kelmtu u żied il-pensjonijiet. Għandek il-benefiċċju li introduċejna aħna bħala Gvern Laburista fl-2015 għal dawk li m'għandhomx biżżejjed bolli biex jirċievu pensjoni kontributorja, hemmhekk qed nitkellmu madwar 12,000 persuna, u mbagħad għandek ukoll dawk li jibqgħu jgħixu fil-komunità u jkollhom iktar minn 75 jew ikollhom aktar minn 80 sena. Il-bonuses waħedhom qed nitkellmu dan il-weekend biss madwar 19 miljun euro. Prova oħra ta' kemm bħala Gvern għandna l-pensjonanti, prova oħra kemm għandna fiduċja f'pajjiżna.